Il-Prim Ministru Robert Abela għandu jkun responsabbli u jilqa' l-isfida tal-Oppożizzjoni biex minnu fih jitlaqa' il-Parlament u tkun diskussa s-sitwazzjoni tal-COVID-19. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kien qed indirizza konferenza tal-aħbarijiet fid-dawl tan-numri dejjem jiżdiedu ta' każi attivi. Jekk għażel li jitlaq, jekk għażel li jabbanduna, jekk għażel li jibqa' lura, ma jistax jibqa' jġorr din ir-responsabilità b'dan il-mod. Għandu wkoll jilqa' l-istedina li għamiltlu jiena stess il-bieraħ in nlaqqgħu seduta jew seduti kemm hemm bżonn tal-Parlament minnu fih. Adrian Delija qal li minflok il-Prim Ministru qiegħed pajjiżna abbanduna lil poplu Malti f'dan il-mument tan diffiċli u tefa' r-responsabbilta kollha f'idejn ħaddieħor. Fid-dawl ta' dawn kollu Abela ma jistax iwebbes rasu u jaġixxi qisu xejn mhu xejn. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li flok pajjiżna qed jinvesti fis-settur mediku qed jarmi flus il-poplu Malti b'nefqa ta' €250,000 kuljum fi sptarijiet li nataw lil privat permezz tal-ftehim li sar mal-Vitals. Robert Abela għandu jifhem li ninsabu f'sitwazzjoni li tirrikjedi li nieħdu l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa. U jekk din ma jistax jifhimha, allura għandha mill-ewwel tiġi dikjarata emerġenza tas-saħħa u d-deċiżjonijiet jarġgħu jirretornaw għand il-professur Charmin Gawci bħala supredendent tas-saħħa għax taħt it-tutela tagħha kien irnexxinna nagħmlu il-progress u bil-mod noħorġu mill-ewwel mewġa. Adrian Delija qal li huwa obbligu morali lejn pajjiżna li l-poplu Malti ikollu serħan il-moħħ u ma jkunx beżan quddiem din is-sitwazzjoni tal-coronavirus. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Stephen Spiteri qal li pajjiżna jinsab għaddej minn sfida kontra l-ħin fejn ta' kuljum qed ikunu reġistrati diversi każi ġodda. L-Oppożizzjoni temmen li s-saħħa għandha tkun priorità. Għalhekk Stephen Spiteri saħaq li kien ikun aktar għaqli li kieku l-Gvern daħħal miżuri ferm qabel. Dan għaliex it-tieni mewġa tista' tkun ferm aktar qalila mill-ewwel waħda. Min-naħa tagħha l-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Anzjanità Attiva Marija De Guara qalet li minħabba l-responsabilità tad deċiżjonijiet maġġa li ħaq il-Gvern, is-sagrifiċċju li jagħmlu l-anzjani u dawk vulnerabbli sfaxxa fix-xejn. Stqarret l-ekonomija b'saħħitha teżiġi li jkollok poplu b'saħħtu, għalhekk huwa importanti li jinsab bilanċ ġust bejniethom. Marija De Guara qalet li l-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li titwaqqaf task force minn diversi esperti sabiex ikunu offruti s-soluzzjonijiet. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll it-tabiba Desiree Vella Brincat kif ukoll it-tabib Chris De Guara.